Hello, nisper l-kulħat jinsab tajjeb, grazzi tal-jerġajt għedin is-seguna. Aħna għedin namlu t-tema tal-karriri palissa u l-lum ser nifukaw fuq il-professjoni legali. Fissem l-Aġenzija Zazax, nilqakom għal-programmi ħorta Tuesdays. Illum ser nkun qegħdin niffukaw fuq il-professjonijiet legali u llum ser ikollna intervista ma' notar u ma' avukat. It-triqat li wieħed jista' jieħu biex jistudja l-dawn il-karriri huma mill-Università ta' Malta fil-Fakultà tal-Liġi, però biex tisimgħu iktar informazzjoni mingħand nies esperti li jaħdmu f'dan il-qasam ser ngħaddu għall-ewwel intervista. Pjaċir nilqa' miegħi Liza magħna hawnhekk li hija notar. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Ser nitolbok tintroduċi ftit lilek innifsek mal-udjenza tagħna. Wara nofsinhar it-tajjeb, jien isimni Liza Schembri, għandi 45 sena, ili nipprattika ta' notar għall-aħħar 20 sena. Għandi żewġ tfal tewmin li ħajgħaddu għat-tieni sena ta' liġi ukoll. Ovvjament bħala passatemp inħobb insafer, niġri wkoll nagħmel maratoni u nħoss li dawn l-affarijiet jgħinuni fix-xogħol ta' kuljum. Tajjeb, ħafna grazzi ta' dik l-introduzzjoni sabiħa. Tgħid lilna daqsxejn x'ħajrek issa tidħol f'din il-linja ta' notar? Mela, missieri kien avukat u dejjem kienet il-liġi dejjem oġbitni. Meta bdejt il-kors, kont ftit konfuża jekk il-kors per se joġobni. Wara l-ewwel sena li nħassejt li kienet l-itqal sena, il-kors beda joġobni iżjed u iżjed. Fir-raba sena bdejna il-notarial studies, is-sistema meta kont fil-kors tiegħi hija ftit differenti minn kif inhi llum. Għax illum wara t-tielet sena l-istudenti għandhom jażlu jekk ħajmorru għall-avukat jew għall-notar. Meta jien kont l-Università fir-raba sena konna għamilna Notarial Studies u mbagħad għajna dejjin bil-kors normali sakemm ġibna l-LLD. Ma meta għamilt Notarial Studies fir-raba sena vera oġbitni it-tip ta' xogħol, oġobni t-tip ta' xogħol ta' notar u fis-sajf ta' raba sena bdejt nagħmel prattika ma' notar biex nara jekk vera joġobni jew bħala suġġett biss kien joġobni għax ovvjament hemm differenza bejn is-suġġett per se u x-xogħol ta' notar u ħassejtni li dik kienet vera l-linja tiegħi u bqajt għaddejja bil-prattika sakemm għamilt ovvjament il-warrant exam. Tajjeb, interessanti ħafna anke li semmejt li forsi jkun hemm dik is-sena ġol-kors tal-Università li tkun l-itqal sena, kulħadd jibda jkun li jkun hemm dik l-itqal sena, però ovvjament intom tkomplu għaddejjin u sibt il-karriera għal-qalbek ukoll. Issa Liza, ħankolbu anke tirrakkontalna ġurnata tipika tiegħek bħala notar kif tkun. Mela, din xi ħaġa li vera toġobni fix-xogħol tagħna, kull ġurnata hija differenti. Jiena l-offiċċju tiegħi hija til-Belt u nidħol l-offiċċju jisu fit 8:30 ta' filgħodu. Jiddependi jekk għandi xi ġranet ikolli kuntratti, xi ġranet ikolli appuntamenti man-nies u xi ġranet ma nintaqax man-nies. Fejn jiena ovvjament nara l-files ta' u issa ħa nispjegalek x'inhi ta' kuntratt. Jiġifieri il-ġimgħa tiegħi differentiment minn ġimgħa l ġimgħa, nitlaq minn hawn isu bejn il-ħamsa u s-sitta ta' filgħaxija u matul il-ġurnata ma neqafx, jiġifieri nibqa' dejja. Ovvjament peress li naħdem il-Belt meta nkun sejra mid-dipartiment tal-ieħor nista' ovvjament nitħolġu xi ħanut jew nieħu kafe, ovvjament u dak hu sabiħ li taħdem il-Belt, imma bħala ġurnata tipika hija diffiċli ħafna għax meta qed nagħmlu kuntratti aħna nkunu konċentrati ovvjament man-nies u ovvjament kuntratt jieħu ħafna mill kif tajt mill-concentration tiegħek, għax ovvjament trid tkun fokata mens, għax żball f'kuntratt ifisser li jkollna nikkorreġjuh wara. Jiġifieri allura meta tkun qed tippubblika kuntratt trid vera tkun konċentrata.
Meta nkun ovvjament qed nintaqa' man-nies, jew nintaqa' man-nies li jridu pereżempju jagħmlu testament u nkellimhom qabel ma nagħmlu testament biex nara xi jridu jagħmlu għal wara mowtom u nkellimhom u nispjegalhom l-options tagħhom għax ovvjament in-nies ma jkunux jafu x'options ikollhom għax legalment bil-fors persuna legali trid ovvjament ispjegalhom x'options għandhom. Xi kultant ovvjament ikollna konveni fejn dik hija r-rabta ta' meta xi ħadd jixtri proprjetà u l-ewwel ħaġa li ħajjiffirmaw allura importanti ħafna għax ovvjament min ħajjixtri u min ħajbih irid ikun kuntent. Meta nkun waħdi fl-offiċċju nkun qed nivvetja l-files, jiena għalija dik parti mill-isbaħ tax-xogħol għax bażikament meta persuna jkun qed jixtri dar, aħna rridu naraw li l-proprjetà hija ta' min qed ibih. U ovvjament li din il-persuna m'għandix dejn. Jiġifieri hemm ħafna karti li rridu naraw għax mhux biss ir-riċerki imma kuntratti li saru qabel. Jiġifieri jekk kien hemm imwiet matul il-perjodu ta' qabel rridu naraw il-testmenti u l-kuntratti il-kawża mortis jiġifieri tal-eredi. Ix-xogħol tagħna jvarja ħafna. Jiġifieri mhux kull ġurnata ħadd tkun tipika. U mhux kull ġimgħa ħadd tkun l-istess bħal-ġimgħa l-oħra u għalija din l-isbaħ ħaġa tax-xogħol tagħna. Ekku, ġifieri dan qed ngħidu never qiegħda l-moment fix-xogħol tal-mużar u sabiħ ukoll li għandkom differenza bejn inti tkun qed tagħmel xogħol amministrattiv li jkollok xi daqsxejn taqra mal-karti, filing kif semmejt, imma wkoll qed tagħmilhom mal-klijenti tiegħek, ġifieri inti għandek il-human aspect ukoll fix-xogħol tiegħek kif tmur man-nies. Issa, Liza, ħanet għol-bog tal-axħar, tajdinna, tajdinna xe messaċ li dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jaspiraw biex ikomplu f'din il-karriera, jew anke jekk forsi għandek xi parira li hemm. Jien naħseb li ovvjament meta l-istudenti jaslu għat-tielet sena li hija sena importanti ħafna għax ovvjament wara dik is-sena jridu jażlu li jekk ħajmorru għall-notarju u għall-avukat, jien nagħtihom parir li jagħmlu għall-inqas xahar minimu f'uffiċċju ta' notar u f'uffiċċju ta' avukat. Għalli huma vera jkollhom l-idea ċara x'tip ta' xogħol iridu jagħmlu matul ħajjithom, għax malli tagħżel imbagħad malli ħa nitkellem ovvjament għal notar biss. Meta ssir notar u tiddedika ħajtek għaliha għax di ovvjament hija professjoni li ħa tibqa' l-ħajtek kollha, trid vera tħobb il-professjoni għax hija mhux professjoni faċli laqgħa xejn ovvjament, hemm ħafna trid tkun alert, trid tkun ċerta mill-affarijiet tiegħek u mhijiex professjoni li tista' taqbad u tagħmel qiegħha mmorru laqgħa xejn, anzi l-oppost, trid tkun vera preċiża fix-xogħol tiegħek. Jiġifieri xi kultant, mhux xi kultant, hija importanti li wieħed jara li jekk li hu maqtugħ għal dik il-professjoni. Għax jekk m'intix laqas ħaq tidħol wara t-tielet sena għal dawk is-sentejn, mbagħad trid terġa' lura, għalija dik hija tat-tedje fejn trid tagħżel it is a very important year. Għalhekk l-istudenti naħseb jridu jaraw first hand bajnejhom x'isir f'uffiċċju ta' notar. Tajjeb ħafna, grazzi anke ta' dak il-parir li ġifieri dawk iż-żgħażagħ li hemm li qegħdin tismawna li qegħdin taspiraw u anke dawk li diġà qegħdin tistudjaw fil-karriera, parir tajjeb ħafna nemmen li tagħmel xahar billi tipprova tkun fl-uffiċċju kemm ta' notar u kemm ta' avukat biex intom taraw daqsxejn intom lejliem l-iktar li jixxerrbu. Grazzi ħafna Liza mill-ġdid talli kont magħna fuq Tuesdays. Serna ddu għal-mistiden li mist fuq is-sessjoni tal-professjoni tal-avukat u bi pjaċir nil-qamijaj l-Dr. Gabriele, grazzi ħafna tal-lilqajt l-istedina tagħna u għamilt il-ħin biex tkun magħna fuq Tuesdays u taqsam l-esperjenza tiegħek magħna. L-ewwel nitħan nitolbok tintroduċi ftit lilek innifsek Dr. Gabriele u anke tgħidilna x'ħajrek tidħol f'din il-linja. Għandi 57 sena, ili avukat 33 sena issa, jiġifieri tikber miegħek il-professjoni. Miż-żewġ għandi żewġ tfal, diffiċli wieħed jiddeskrivi lilu nnifsu, però dejjem kont bniedem pjuttost ambizzjuż, motivat, qatt lura minn sfida, anzi, insib illi kull meta jkollok challenge fil-ħajja
hija xi ħaġa li kif ngħidu bl-Ingliż, you thrive on it u ġib l-aħjar, toħroġ l-aħjar minnek. Dejjem kelli element ta' enerġija li għandek bżonn f'din il-professjoni biex tlaħħaq mal-eżiġenzi tal-professjoni u naħseb l-iktar ħaġa importanti hija li dejjem kont meta kont żgħir inkwiżittiv. Dejjem insaqsi biex nara għaliex l-affarijiet huma kif dejjem kien jgħidu li huma. U dik naħseb li huwa element importanti li tkun inkwiżittiv li dejjem issaqsi u tanalizza u tixtar dak li ħatti uħor qiegħed jgħidlek. Ma nafx kif nista' niddeskrivi lili nnifsi iktar minn hekk. Però naħseb li waħda mill-affarijiet li żgur tiddistingwin hija l-passjoni li kelli wara 33 sena għandi għal-professjoni tiegħi. Naħseb li dik il-passjoni fejn nifisha ittik ċertu entużjażmu, ċertu enerġija għal dak li tagħmel. Illi tagħmlu dejjem bl-aħjar mod possibbli li tista' tagħmlu. Din hija għalija kull min irid jew ikun ispirat li jidħol għall-professjoni hija kruċjali. Dedikazzjoni, l-entużjażmu u l-passjoni li bih irid jagħmel l-affarijiet li għandu jagħmel. Again, ħanerġa' ngħid xi ħaġa bl-Ingliż, you leave no stone unturned. Jiġifieri meta titasal għall-riżultat trid għalmenu anke miegħek innifsek. Tkun il-kuxjenza tiegħek apposto fejn inti tajt ħares, jien ippruvajt dak kollu l-istajt nipprova. Naħseb li diki dawk huma jekk ikolli impoġġi lil nnifsi f'borża ngħid dawk huma l-karatteristiċi jew l-għenin bażikament. Issa x'ħajjarni nersaq għall-professjoni, forsi min ikun qed jismagħha hija ħsibha xi ċajta, però mhijiex. Kont lucky biżejjed illi ta' 7-8 snin kont nara programm fuq it-television ftit li kien ikun hemm dak iż-żmien, Black and White, għalmin li tpoġġi lilu nnifsu wkoll f'kuntest. Dan kien programm fuq avukat kien jismu Petroċelli u kont insib illi tant kien jisperani da, tant kien hekk xi ħaġa li kont nieħu pjaċir nara li minn età żgħira kont iddeċidejt li jiena rrid nibda inkun avukat, bażikament. Sussegwentement, ovvjament, il-ħajja professjonali tiegħek tieħu traċċa differenti, ir-realtajiet mhumiex ir-realtajiet ta' dak li naraw fuq it-television, ovvjament dawk ikunu drammatizzati, però jekk ikolli ngħid kienet l-ispirazzjoni li dik kienet l-ispirazzjoni prinċipali li waslitni għad-deċiżjoni li nsir avukat. Tajb, ċaġu sabiħa u koll u anka li forsi jinti għed podġi jembara li l-mistoqsija hija joħti l-erf, ġifiri dejjem staqsu u kunu għafu l-affarijiet, u jista' jkun li kollok il-passjoni anka minn tkun żgħir, ġifiri jendi kemm follow your dream tipo. Ser nitolbuk ukoll issa, Dr. Da Gabriele, tgħidilna forsi tirrakkuntalnek jew tiddiskrivilna l-ġurnata tipika tiegħek kif tkun fuq ix-xogħol. Again mhix faċli, għaliex mhux kull ġurnata hija l-istess. Illum fil-professjoni tagħna tista' tkun qed tagħmel diversi affarijiet, tista' taħdem il-qorti, tista' ma taħdimx il-qorti għaliex ikollok taħdem dak li ngħidu in an advisory capacity aktar milli tmur il-qorti. Jien inċertajt li ovvjament għadni daqsxejn old school nagħmel it-tnejn. Jiġri tkun ikolli l-iskur hija ġurnata twila. Jiġri l-ġurnata tal-avukat hija ġurnata twila. Għalhekk insistejt fil-bidu kemm importanti l-entużjażmu, l-passjoni li tuħu pjaċir, tagħmel dak li qiegħed tagħmel illi bażikament ix-xogħol tiegħek ma jsirx burden fuqek imma hija parti integrali mill-ħajja tiegħek illi tkun qiegħed kważi tuħu pjaċir tagħmlu. Imma il-ġurnata jekk ikun ikolli ngħidha bejn 8:30 u 9:00 tibda, tispiċċa round about is-7 u nofs it-8 ta' filgħaxija. Probabbilment kieku tisman il-mara tajt li giddi parix dejjem nasal id-dar iktar tard. Però fil-frattemp nagħmlu ħafna man-nies, ġifieri inti tkun qed tara klijenti, illum jiena naħdem f'ditta fejn qegħdin 60 avukat u allura minħabba anke s-seniority tiegħi niddilja mhux biss direttament mal-problemi tal-klijenti mal-klijent, imma anki internament ma dawk l-avukati li jkunu jixtiequ jiddibattu problemi legali tal-klijenti tal-uffiċċju. Ġifieri mbagħad varja
minn meetings mal-klienti, telefonati, tikteb kontratti, tmur il-qorti fej għandek tattendi seduti għal-qorti u l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja fl-opinjoni tiegħi għal-menu ta' kwalunkwe avukat hija l-preparazzjoni. Li inti jekk dieħel għal-meeting trid tkun ippreparat, jekk sejjer il-qorti trid tkun ippreparat. Huwa inutili spiċċa żmien fejn wieħed jipprova kif jgħidu l-Ingliżi to wing it. You can wing it once, you can wing it twice, you can't keep on winging it all of the time. U allura il-preparazzjoni hija l-iktar ħaġa importanti. U matul il-ġurnata tipika ta' kwalunkwe avukat, apparti li jkun qiegħed jitkellem mal-klijenti, jitkellem forsi mal-associates tiegħu fl-uffiċċju, jattend il-qorti, jieħu telefonati, jikteb kuntratt. Ukoll hemm il-preparazzjoni għal dak illi ħajkollu jagħmel l-għada u l-ġurnata ta' wara għax hija kruċjali. Jekk hemm xi żgħażagħ hemm barra li qegħdin jismawna, anke forsi jekk qegħdin fil-post-secondary tagħhom jew qegħdin jistudjaw diġà għal din il-linja, forsi għandek xi messaġġ kemm ta' kuraġġ jew forsi xi parir li tista' tihom. Fil-limitazzjonijiet tal-ħin li għandna għalina. Again, ħan ipprova nkun konċiż. Però ninsisti fuq illi min li jidħol għal din il-professjoni irid ikun one pjuttost bniedem ambizzjuż għalih innifsu, però irid ikun ukoll għax ma tistax tkun ambizzjuż, però ma tkunx iddedikat. Ġifieri huwa faċli li jiena ngħid nixtieq inkun whatever, nista' nixtieq inkun astronauta. Però jekk mandiġ il-staying power u il-dedikazzjoni u li titkun, allora, bil-dedikazzjoni titkun kollok u koll il-preparazzjoni illi taħdem anka se għat twal u ħajkollok diffikultajiet bħal ma jkollok fi kwalunkwe linja oħra illi dak li jkun irid jieħu, però hija professjoni ta' soddisfazzjoni, jew almenu jiena għad għandi nista' nassigura l-semmija tiegħek li wara 33 sena. Għad minn itkellem dwar il-professjoni tiegħi b'ċerta passjoni, għad għandi entużjażmu. U l-iktar ħaġa importanti li nista' ngħid hija din, meta tkun filgħodu dieħel l-uffiċċju, ma tgħidx uff ġejt dieħel l-uffiċċju. Le, li tagħmilha bit-bissima u tidħol filgħodu as a normal day, għaliex għax għandek l-entużjażmu li tibqa' tagħmel xi ħaġa li tieħu pjaċir tagħmel. U naħseb illi kull min jażel din il-professjoni irid ikollu dak l-entużjażmu jew jista' jara fejn innifsu dak l-entużjażmu dik il-passjoni. Għaliex jekk le ser ikollok diffikultà biex effettivament tindirizza li xjuż l-ħin għalhom matul il-ġurnata tipika ta' avukat. Messaġġi naħseb parir sbieħ immens għal dawk li nissemmu tismawna mbarra. Grazie ħafna, once again, Dr. Gabriele, li tal-leġejt fuq Tuesdays. Aħna nerġgħu narawkom nhar it-tlieta tal-leġej fl-erba' fejn ser inkunu qed nitfgħu l-lenti tagħna fuq karriera differenti. Moħħkom hemm.